Heritage Malta lesset it-tiswija tat-tinda li tipproteġi s-sit preistoriku ta' Ħaġar Qim. Dan wara li fl-14 ta' Diċembru li għadda f'Maltempata li ħakmet il-Gżer Maltin parti żgħira minn din it-tinda ċartet. Il-kuratura anzjana tas-siti preistoriċi Katja Stroud qalet kif fortunatament il-ġebel megalitiku tat-tempju ma ġralu l-ebda ħsara, hekk kif il-biża' kienet li l-parti mċarta se torqod il-fdalijiet ta' dan il-maqdis. Allura bħala xogħlijiet Heritage Malta l-ewwel ħaġa li għamlet direttament hija apparti li għawżajna in-nies li bnew it-tinda oriġinarjament u li għamlu l-maintenance fuqha, minnaħa ta' Heritage Malta nistana ġew neħew dik il-panel mit-tinda li kienet imqatta u għamilna straps temporani biex inti l-istruttura, l-komplementa l-istruttura tibqa' b'saħħitha. Din il-parti l-ġdida tat-tinda protettiva kellha tasal f'pajjiżna f'Marzu li għadda, iżda minħabba l-pandemija ngħalaq l-ajruport ta' Milan u din ma setax tasal, kien fix-xahar ta' Lulju meta din il-parti waslet f'pajjiżna u twaħlet f'posta. Il-kuratur qalet magħna kif din it-tinda hija importanti biex tipproteġi l-sit storiku li huwa wieħed mill-aktar strutturi weqfin antiki fid-dinja mill-elementi naturali. Minħabba l-mod ta' kif huma mibnija dawn il-fdalijiet għandek ħajt fuq barra tal-bini u ħajt ieħor fuq ġewwa. U bejniethom mimli b'ħamrija u ġebel żgħar mazzkan basically. Meta tagħmel xi taqlil li hawn Malta nafu every now and then ikollna maltempata sew, dak il-materjal joħroġ mal-ilma tax-xita. U bekk ikollok iż-żewġ xejtan li m'għandhomx saħħa. Intant Katja Stroud spjegat kif Heritage Malta għaddejja bi-studju dwar kif tista' tiġi esplorata l-possibilità li t-tempji jiġu protetti mingħajr ħtieġa ta' struttura enormi li tagħti s-sit.